Insellmilkom illum il-ħamis 11 ta' Ġunju. Nilqakom għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Nitolbu sabiex aħna li qed niltaqgħu kuljum għal dan il-mument ta' talb, mhux biss nisimgħu l-bxara tajba ta' Sidna Ġesu Kristu, imma nwassluha wkoll lill-oħrajn kif għamel l-Apostlu San Barnaba li llum qegħdin infakru waqt din il-Quddiesa. L-isem tal-Missieru, tal-Ibnu, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illum 11 ta' Ġunju kif smajtu fil-bidu ta' din il-Quddiesa niċċelebraw it-tifkira ta' San Barnaba. Mhux wieħed mit-12 l-Apostli imma bħal Pawlu l-Apostlu missierna huwa wkoll magħruf bħala Apostlu. Huwa Quddies li magħruf mhux b'ismu għax kien jismu Giuseppi, imma bil-laqam tiegħu Barnaba, iben il-faraġġ, iben il-konsolazzjoni. Kien bniedem ġenerus ħafna, twieled u trabba Ċipru, gżira oħra tal-Mediterran, u meta f'Ġerusalemm għax kien minn familja Ludija, iltaqa' ma' Ġesu ma' tal-im tiegħu permezz tal-Apostli, huwa ddeċida li jbieħal għal ikellu u jagħti kollox għal bżonnijiet tal-Knisja. Kien bniedem irrispettat ħafna tant li meta f'Antiokkja, belt tat-Turkija, bdew jisemgħu li anke l-pagani qed isiru nsara, bagħtu lil Barnaba biex jiċċekkja jekk din il-ħaġa hix vera u jekk għandix issir. Kien dak li introduċa lill-Apostlu missierna San Pawl lill-komunità wara l-konverżjoni ta' Pawlu u għallilhom isma' dan ta' min jafda veru persegwitana u fuq il-kelma ta' Barnaba Pawlu beda jiġi jafdat mill-komunità. Tantu hekk li mbagħad intbagħtu fl-ewwel missjoni biex ixandru il-kelma it-tajba lill-pagani u għamlu ħafna ġid. Hemm minnhom iġġieldu għax anke l-Apostlu l-Qaddisin kien ikollhom xi jgħidu bil-kbir. Iġġieldu fuq il-kuġin ta' Barnaba li kien jismu Marku. Huwa il-kittieb tat-tieni Evanġelju. Li kien Marku l-Evanġelista kien il-kuġin ta' Barnaba. Li ġara kien li Pawlu ħa lil Barnaba u lil Marku miegħu imma bat Marku fl-ewwel vjaġġ telaqhom u Pawlu ħalih. Meta ġew għat-tieni vjaġġ qallu il-Marku ma rridux u ġġieldu fuqha din il-ħaġa. Li nafu mbagħad li infirdu għax iġġieldu bil-kbir sew u Barnaba mar Ċipru il-gżira tiegħu u ħabbar il-Ġesu hemmhekk. Hemm tradizzjoni li tajt li Barnaba kien l-ewwel isqof f'Milan li minnhom mar ma' Pietru u tela lejn nord tal-Italja u waqqaf l-ewwel komunità nisranija f'Milan. In-nies ta' Milan iqimu lil Barnaba bħala l-ewwel isqof tagħhom. Ma nafu li Ċipru fejn twieled huwa l-post ukoll fejn miet u fejn hu meqjum. Huwa l-Apostlu ta' gżira oħra tal-Mediterran. U għalina il-Maltin għandna dejn ma' Barnaba għax kienu li kien garanzija tal-Apostlu missierna. Kienu wkoll li sieħeb miegħu lil Pawlu fl-evanġelizzazzjoni tal-ġnus u bekk Pawlu mbagħad kompla u wasal għandna wkoll u evanġelizza lilna nisperaw. Ejjew fil-jur ta' din il-Quddiesa nitolbu maħfra l-Alla
ta' dnubitna kollha, imma nieħdu spunt minn dan il-laqam u l-isem sabiħ ta' dan l-Apostlu. Iben il-faraġ u nitolbu maħfra ta' kemm il-darba aħna ma konniex għal xulxin u liet il-faraġ. Inti triq li twassanna int il-missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla intrit li jintażillek San Barnaba raġel mimli bl-Ispirtu Santu u l-fidi u battu jaħdem fost il-pagani ħajduru lejk. Ibat ħaddiema fidili biex bħalu b'qawwa kbira bil-kliem u bl-emil ixandru l-bxara tajba ta' Ibne Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien kbir kien il-att ta' dawk li emnu u daru lejn il-mulej. L-aħbar ta' dan waslet f'widnejn il-Knisja ta' Ġerusalemm u għalhekk batu lil Barnaba s'Antjokkja. Dan meta wasal u ra l-grazzja t'Alla, feraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brieda sħiħa maqudin fil-mulej. Għax hu kien raġel tajjeb, mimli bl-Ispirtu Santu u l-fidi. U l-ġemma kbira ta' nies ingħaqdet mal-mulej. Imbagħad hu telaq lejn Tarsu, ifittex lil Sawl. Meta sabu ħadu Antjokkja. Għal sena sħiħa ħadmu flimkien fil-Knisja u għallmu ġemma kbira ta' nies. Kien f'Antjokkja li għall-ewwel darba id-dixxipli ġew imsejħa Kristjani. Fil-Knisja ta' Antjokkja kien hemm xi profeti u għorrief: Barnaba, Xmun imsejjaħ Niger, Luċju minn Ċirene, Manahen li kien sieħeb Erodi t-Tetrarka u Sawl. Darba waqt li kienu jagħtu qima lil-mulej u jsumu, l-Ispirtu Santu qal: għażluli malajr lil Barnaba u lil Sawl għax-xogħol li għalih se jaħtilhom. Imbagħad wara li samu, talbu, għedu idejhom fuqhom u batuhom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien: il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet, ġibitlu r-rebħa il-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Ngħidu flimkien: il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, f'għajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjubitu u fil-fedeltà tiegħu għal dar Iżrael. Ngħidu flimkien: il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Ngħidu flimkien: il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu lill-mulej biċ-ċetra u bleħen il-għana, bit-trombi u bleħen it-trombetti, għajtu bil-ferħ quddiem is-sultan, il-mulej. Ngħidu flimkien: il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Morru għalmu l-ġnus kollha, jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom hu sejrin xandru u għajdu li s-saltna ta' smewwiet waslet. Fejqu l-morda, għajmu l-mejtin, fejqu l-imġidmin, keċċu xjaten. B'xejn ħadtu, b'xejn għatu. Tfittxux li lkolkom flus fuqkom la tad-deb, la tal-fidda u lanqas tar-ram. U la ħorġa għat-triq, la żewġ ilbiesi, la qorq u lanqas ħatar. Għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Fil-belt jew raħal fejn titħlu, araw ikun hemm min jixraqlu tmorru għandu. U ibqgħu f'daru sa ma titilqu minn hemm. Meta titlu f'dar, selmu lin-nies tagħha. U jekk tkun dar li jixirqilha, ħajġi fuqha is-sliem tagħkom. Imma jekk tkun dar li ma jixirqilix, ħajerġa' lura għandkom is-sliem tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Dan il-Vanġelu jintażel fit-tifkira ta' San Barnaba għaliex huwa mument meta Ġesu fil-kapitlu 10 skont San Mattew jibgħat grupp ta' dixxipli iħabbru is-saltna ta' smewwiet. Jagħtihom ukoll qawwa li jfejqu kemm il-ġisem kif ukoll ir-ruħ. Imma jallimhom ukoll jafdaw fil-providenza tagħha. Huma ħaddiema fl-għalqa tal-mulej. Il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. M'hemmx għalfejn jġorr ħafna affarijiet miegħek għax fejn se tmur il-mulej se jippreparalek nies li se jieħdu ħsiebek. U jitkellem dwar raħal, belt li jixraq ilhom imorru għandu. Jitkellem ukoll dwar dar li jixraq ilha li jidħlu fiha. Ma da xi tfisser? Li huma dawk il-bliet li jixirqilhom jilqgħu d-dixxipli tal-mulej, dik id-dar li jixirqilha tilqa' d-dixxipli tal-mulej. Mhix id-dar tan-nies perfetti, imma hija id-dar, ir-raħal u l-belt li għandu qaċċ għal-ħnina tal-Alla. Min m'għandux bżonn Alla, mhux se jinkett, jew inkella jipprova jilqa' lid-dixxiplu tal-mulej. Kemm hi ħaġa sabiħa li aħna noddu lilna nfusna ma' dawn il-bliet, ma' dawn id-djar li jxirqilhom iż-żjara tad-dixxiplu tal-mulej li għandhom bżonnu. Illum niftakru f'dik it-talba sabiħa li għallimna San Ġorġ Preka. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. U d-dixxiplu huwa mistieden mill-mulej li jfittex nies bħal dawn. Li jxirqilhom li d-dixxiplu jidħol għandhom, li għandhom għaġġ għas-sliem tal-mulej għax jifhmu li għandhom bżonnu. Ħafna drabi aħna ninħlew f'dak li rridu nġorru magħna fil-ħajja, il-flus tad-deb, tal-fidda, tar-ram, il-ħorġa triq, l-ilbiesi, il-qriq, il-ħatar li jrid iwennisna u ninsew lill-Alla. Donnu f'dawn għandna biżżejjed sikurezza. Ma l-mulej jgħallem lid-dixxiplu jafda fih għax hu jrid imur għand nies li għandhom fiduċja fil-mulej, mhux fihom infushom. Barnaba jinterċedi għalina waqt li aħna nitolbu għall-Knisja f'Ċipru, gżira Mediterranja bħalna, ħafna ikbar minnha imma ta' tradizzjoni antika bħalna, u nitolbu li l-Knisja tibqa' tiżżejjen mill-mulej minn qlub tas-sew missjonari.
Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' San Barnaba biex aħna nibqgħu ikollna tradizzjoni sabiħa ta' missjonarji Maltin u Għawċin. U niftakru fil-missjonarji tagħna li qegħdin jagħmlu tanġit li taw ħajjithom biex ixandru il-kelma ta' Ġesu. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna inkunu l-kol kemm aħna l-xulxin u liet il-faraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha tagħna, nitolbu biex bl-interċessjoni ta' San Barnaba aħna ikonna d-don tal-fejqan. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina meta jkollna xi ġlida bejnietna biex il-mulej jagħtina grazzja nifmu li fl-għoża ta' xulxin hemm il-veru paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal Ċipru din il-gżira li għadha mifruda minħabba kwistjonijiet politiċi li huma ħafna kbar minna biex il-mulej ikunu il-faraġġ tal-komunità nisranija tant għażiża u tant antika f'din il-gżira Mediterranja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex il-mulej ikunu il-faraġġ tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Issa li kalla jrid fil-weekend li ġej il-knejjes tagħna se jerġgħu jilqgħu il-komunità għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, nitolbu biex il-mulej ikun il-ħarsien, is-saħħa u l-faraġġ tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għal qaddes bil-barka tiegħek mulej id-doni li aħna qegħdin nofrulek u birek lilna wkoll biex bil-grazzja tiegħek nitkebsu dak in-nar ta' mħabba li ħeġġeġ lil San Barnaba u għenu jwassal id-dawl tal-Evanġelju lil pagani bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħali l-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax int trid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lil bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli qima kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismu jtulat mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli ta' smowiet. Imbirek minn ġej, fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' smowiet.
Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqaw birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatiha slim ħarisa għaqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistħarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għal-jom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma u jresqu t-talb u xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin ma' Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Giuseppe u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tomas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Crisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kosma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom għajna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Sedda ħajjitna fi sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u wodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata, ħalħobs lejn qaddisa u mbirka tiegħu refajneh lejn is-sema. Lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażiż, fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek. Aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek, Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema. Nofru lis-seb tiegħek bla tarf, mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa, bla teba. Il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem. Il-qaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek Abel. Is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek. Sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċoħontana nitolbuk Alla li tista' kollox. Għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema.
biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek li mtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddija tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-slieb. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu il-għena, id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll bidinbin għaddejja tiegħek. Li nittamaw fil-kotra tal-ħniena tiegħek għatina sem fix-xirka tal-qaddisin, apostli u marti tiegħek. Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej indejjem taħloq u tqaddes dan il-ġid kollu timlih bil-ħajja tbierku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltinata. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tibu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha, inti tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħniena tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċivejna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem, bl-umiltà kollha nitolbuk biex il-qudiem naraw bid-der il-missieru li llum fit-tifkira tal-Apostlu San Barnaba qegħdin niċċelebraw taħt iġbijat sagramentali bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-missier u l-iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nofru dan il-Rużarju għad-don tal-għozza u l-faraġġ f'pajjiżna. U niftakru fil-missjonarji kollha Maltin u Għawċin. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl, meta Sinjur tagħna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatik, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, issa ħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli titint kif is-semgħek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġġib iżda ħlisna mid-deni. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semgħek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġġib iżda ħlisna mid-deni. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien li bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, e kulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija f'tifkira tal-misteru tal-Għajt. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, e kulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ngħidu għaliex aħna turuħnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li funolf u f'dan għal-wit ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina għadana turuħnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. Oħanina, o pija, o ħelwa, Verġini Marija. Lopalina Quddiesa Alla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristus. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna b'nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jiddifu. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna, Kristu il-qattal. Missier eternalla, Ħenna nina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna nina. Spiritu Quddiesa Alla, Ħenna nina. Trinità Quddiesa Alla wieħed, Ħenna nina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. ta' Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-grazzja t'Alla, Itlob għalina. li żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. muxebba, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-paririt tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqa, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-Qudusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjiba, Itlob għalina. guarda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavori, Itlob għalina. dar ta' deh, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġeli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apposti, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minal l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob
Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja. Aħfirna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li matħabira tal-Anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Veġni Mqazza Marija. Għatina nitolbuk lilna li nisqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Barnaba, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb illi ser jiġi mtenni il-lejla fil-5:30 fuq TVM2 għal dawk illi ma setawx ikunu magħna fil-għodu. Infakkarkom li minn nhar is-Sibt u l-Ħadd li ġej ser jibda jiġi ċelebrat il-Quddies fil-knejjes bil-preżenza tal-pubbliku. Għalhekk intom mistednin il-koll għal Quddies fil-knejjes. Eżatt wara din ix-xandira tkunu tistgħu taraw b'mod sempliċi x'għandkom tagħmlu biex tieħdu sem fil-Quddiesa.
Nistedinkom tkunu hemm intom ilkoll. Grazzi tal-li kontu magħna, insellmilkom.